Jekk il-Partit Laburista jena tal-fiduċja tal-poplu nhar is-Sibt li ġej, din l-istess fiduċja se jrodda f'pajjiż u poplu maqut. Għal dan id-deputat Prim Ministru u deputat mexxejja l-affarijiet tal-Parlament tal-Partit Laburista Chris Fearn meta ndirizza r-rally il-ħadd wara nofsinhar fl-MFCC f'Taqali. Chris Fearn qal li f'Malta m'għandniex firdiet kbar bħal f'pajjiżi oħra bħal dawk ta' reliġjon jew rasezz u allura rridu niddibattu u niddiskutu l-argumenti politiċi fi spirtu ta' għaqda lejn pajjiż b'futur aħjar. Nhar is-Sibt li ġej. Ikun x'ikun ir-riżultat għandu mhux jerbaħ l-individwu, ngħid jien mhux jerbaħ biss partit, imma għandha terbaħ Malta kollha. Għandha terbaħ Malta kollha għax aħna kollha Maltin, Malta tagħna. U jekk tatuna l-fiduċja nhar is-Sibt 26 ta' Marzu, aħna ħanatu gvern tal-Maltin kollha. Chris Fearn qal li biex tmexxi pajjiż trid tkun responsabbli, dixxiplinat u lest biex taħdem bla waqfien. B'dan il-mod tfasslu l-1000 proposta tal-Partit Laburista biex ikomplu jtejbu l-ħajja tal-Maltin u tal-Awċin. Hawnhekk id-deputat mexxejja l-affarijiet tal-Parlament tal-Partit Laburista qal li kulħadd fil-kwitt ta' daru jista' jagħżel min kapaċi jwettaq dak li jwiegħed. Imbagħad hemm ukoll l-aspett tal-kompetenza. Meta naqasna t-taxxi, meta żammejna l-prezz tal-fuel u tad-dawl baxx, meta naħħejna l-autostop, meta minna ċ-ċalkebxi, meta żidna l-pensjonijiet, konna kompetenti, iva jew le. Meta l-għaqda dinjija tas-saħħa qalet li Malta kienet champion fil-pandemija, meta l-Unjoni Ewropea qiegħda tgħid li Malta ħajkollha l-akbar rata ta' tkabbir ekonomiku, konna kompetenti, iva jew le. Id-deputat Prim Ministru fakkar kif meta sentejn ilu saret l-elezzjoni għal mexxej tal-Partit Laburista mill-għada stess kien spalla ma' spalla ma' Robert Abela. Bl-istess mod sa mill-għada tal-elezzjoni ġenerali s-Sibt li ġej wieħed pajjiż maqut u ffokat fuq aktar ħidma fl-interess tal-familji u n-negozji kollha f'pajjiżna.